Jena Maria Camilleri, għandier 24 sena. Għabel bdejt il-program ta' Stellina's Lifestyle Changes kont nizen 70 kilos u għarabbis 20 ġima irne xilin 16 kilos of fat. L-lum il-ġurnata nħosni tajba ħafna u għatma maġinajt li f'daqsek ftit zmin ħajrne xili daqs innaqqas daqsek xaħan. Jena fil-ħajja tiegħi għandi xogħli li naħdem bix-shifts u l-tim ta' Stellina rnexxielhom ituni programm individwali għalija li b'hekk irnexxiel inqassam l-ikliet tal-ġurnata u anke meta nkun xogħolta bil-lejl adattat mal-ħajja tiegħi. Sibt ħafna support mit-tim ta' Stellina, speċjalment il Dalton u ngħidlu thank you ħafna. Kull darba li kelli bżonn xi ħaġa dejjem sibt il xi ħadd hemmhekk biex jgħinni. Illum il-ġurnata żidt ftit eżerċizzju wkoll mali kont nagħmel qabel. L-ikliet tiegħi żdiedu, qabel kont nikol ħafna inqas milli nikol illum il-ġurnata. U llum inħossna ħafna ħjar mingħajr dawk is-16-il kilos ta' xi ħam. Intom li qegħdin id-dar inħeġġiġkom taqbdu dak it-telefon u ċemplu issa għax it-telefonata tagħkom tista' tbidlilkom ħajjitkom bħalma bidlet lili.